Il-gvern qiegħed fuq in-naħat tajba tal-istorja. Sosna dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt attività politika f'ħattart. B'referenza għal vot dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili, il-Prim Ministru qal li jinsab gburi li f'mument storiku għal pajjiżna, il-Partit Laburista qed iwettaq pass ieħor fil-vokazzjoni u l-ideali tiegħu bħala moviment biex pajjiżna jkompli l-mixja biex isir l-aqwa fl-Ewropa. Uħut minnkom ma beżawx mill-sfida li jmorru l-infern, aħseb wara kemm ħanibżajn li nagħma biex nagħmel dak illi verament hemm bżonn għal dan il-pajjiż, li hemm bżonn għas-soċjetà tagħna, li hemm bżonn biex dan il-pajjiż isir l-aqwa pajjiż fl-Ewropa. Għalli fl-istorja tiegħu il-Partit Laburista dejjem ħadem għall-ideali kbar Ewropej, anke meta dawn l-istess ideali lanqas kont għadek tista' sejħilhom Ewropej. Il-Prim Ministru nota kif min daħħal il-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea, issa qed ikollu dubji dwar prinċipju Ewropew bħadħul ta' liġi li tagħti drittijiet indaqs lil kulħadd. Għal ukoll bħal f'deċiżjonijiet oħra, bħal separazzjoni bejn Knisja u Stat, il-maġġoranza jkollha dubji tagħha, imma la darba l-istess maġġoranza tara d-differenza pożittiva li deċiżjonijiet hekk iġibu magħhom, din ukoll tapprezza l-pass li jkun ittieħed. Li għada pitada tkun tista' tħares fajnejn u lidek. U tkun taf illi verament għamilt id-deċiżjoni it-tajba li kont fuq in-naħa it-tajba tal-istorja. Kunu magħna fuq din in-naħa it-tajba tal-istorja mill-ġdid tiegħi. Il-Prim Ministru Muscat qal li Malta hija l-pajjiż ta' kulħadd u ma nistgħux ninjuraw minoranza imqar waħda żgħira. Muscat qal li l-adozzjoni ma huwa dritt ta' ħadd u żied jgħid li bħal ma kien qabel huma l-esperti li ddeċidu wieħed jista' x'jadotta. Huwa magħruf li persuni omosessuali s'issa setgħu jadottaw u allura sostna l-Prim Ministru jkun aħjar li l-assess jar isir fuq il-koppja minflok fuq persuna waħda. Tenna li l-liġi tal-Unjoni Ċivili kienet parti mill-manifest elettorali u era tama li l-Oppożizzjoni tingħaqad mal-Gvern fil-vot ta' nhar it-tnejn. Żied jgħid li l-Gvern se taħ triq komda u ħalla l-affarijiet kif kienu, imma dan huwa moviment li jaħdem biex jitneħħu l-preġudizzju u l-inġustizzja u biex ikunu mħarsa d-drittijiet tat-tfal.